Il-ġimgħa filgħodu sar eżerċizzju ta' simulazzjoni nazzjonali bħala miżura ta' tħejjija għall-eventwalità li f'pajjiżna jinqala xi każ ta' Ebola. Fil-każ immaġinarju pazjenta mill-Mosta ċemplet fuq il-linja tal-Ebola Support u bis-sintomi li kellha kienet identifikata bħala każ suspettuż. Għalhekk il-proċedura titlob li l-pazjent ikun eżaminat l-Isptar Mater Dei. Biex il-persuna tkun trasportata mingħajr ma tkun ta' riskju għal ħadd ieħor jeħtieġ proċess speċjalizzat bl-involviment ta' tim imdaqqas ta' nies. Il-proċess huwa wieħed metikolus u jinvolvi diversi proċeduri. Xhieda ta' dan kienet l-atmosfera u l-apparat kollu li ntrema fi triq Santu Rokku fil-Mosta. Wieħed mit-tobba tal-emerġenza Michael Spiteri spjega wħud mill-proċeduri. Il-pazjenta ġi assessjata, ġi innutat li iva kien hemm il-possibilità li l-pazjenta edbati mill-Ebola kemm ma kienx konfermat imma kien hemm is-suspett, għal daqstant b'mod sigur hija indaħlet ġu dak li jgħidulu isolation stretcher fejn l-ewwel tim ħareġa fit-triq. Dak jgħidu il-hot zone hemmhekk jew ir-red zone. Sabiex titnaqqas il-possibilità ta' kontaminazzjoni, tim ieħor ikun lest barra biex jiddekontamina l-isolation stretcher. Hemmhekk it-tim qabbija ġu ambulanza apposta kif innotajtu li ARS l-ambulance responders ma ħarġux mill-kabina ta' qoddim għax dik l-ambulanza ġiet mamra apposta biex l-arja ta' qoddim ma tixxirkolax ma ta' wara, ma jkunx hemm spillages, hija stiljata kompletament u minn hemmhekk taħt iskorza tal-pulizija il-pazjent nġarret li d-dar. Anke f'dan l-istadju il-proċess ikompli għaddej billi daw kollha involuti f'din l-operazzjoni jgħaddu minn dekontaminazzjoni totali. Dak biex aħna dejjem immorru oltre dak li anke jirrakkomandaw aġenziji internazzjonali fejn aħna xorta li nistana immorru one step above ħalli dejjem ikunu protetti. Spiteri sostna li minkejja li kull każ huwa differenti, f'pajjiżna ninsabu mħejjin għal kull eventwalità.